Kamra mimlija kuluri b'14 il-pittura li jinsabu f'esibizzjoni waħda mtella minn artista b'dedikazzjoni li ma bħala. Judith Dingley, artista ta' 52 sena dejjem kellha f'qalba l-arti li ma passjoni ġabbitha minant missiera li wkoll kien artist. Judith qasmet ma' Net News kif bdiet tesperimenta bil-kuluri u l-arti. L-arti dejjem kienet passjoni tiegħi. Bdejt l-arti meta kont żgħira, imbagħad rġajt komplejt issa u żgur mhux ħanieqaf mill-arti għax l-arti tini ħafna saħħa, tini ħafna enerġija u timlini b'ħafna entużjażmu. Ta' 16 sena jikkompetit f'isem Malta ġewwa l-Finlandja u rebħet medalja tad-deheb fost 57 pajjiż ieħor. Sfortunatament fis-snin 80 l-arti ma kienitx xi ħaġa apprezzata u bekk bħalli kieku ma kienet rebħet xejn. Fis-snin ta' wara Judith baqgħet tikkompeti f'diversi kompetizzjonijiet tal-arti lokali, iżda ma kienx qabel 7 snin ilu li bħala mezz biex tfakkar lil missiera li kienet għadha kemm tilfitu bdiet kors fuq l-arti. L-arti hija ħajti. Infatti jiena meta nkun qed impenġi nkun maqtuha f'dinja lija. La nara u laqas nisma' nkun fil-kwiet, nikkonċentra u l-paletta tiegħi tkun l-ispirazzjoni ta' dik il-kwadru li nkun qed nagħmel. U llum il-ġurnata, Judith qed tesebixxi l-arti tagħha fi 8 esibizzjoni f'pajjiżna. Qalet ma' Net News xi tfisser għaliha din l-esibizzjoni bl-isem ta' Feast of Colours. L-esibizzjoni tfisser ħafna, kull esibizzjoni li jkolli tfisser ħafna għax kull esibizzjoni qisha bħal meta inti jkollok wil ġdid, ikollok ferħ ġdid. Allura kull waħda tkun differenti, tkun ma' nies differenti, tkun postijiet differenti. Allura tkollok ispirazzjonijiet ġodda. Iżda wara kollox, kull esibizzjoni tikkonsisti f'ħafna xogħol, mod speċjali għax tirrakjedi li l-pitturi jsiru mill-bidu nett skont it-tema. Ix-xogħol issa biex għamil din l-esibizzjoni ħdimt għalija. Jien naħdem sena għalija biex dejjem ikolli xogħol ġdid u xogħol li jkun differenti minn drabi oħrajn kemm jista' jkun. Iżda kif tittama li jkun il-futur tagħha fl-arti? Ifhimni l-futur bħalissa sabiħ fuq l-arti għax hawn ħafna opportunitajiet ġodda. Jiena il-futur tiegħi li nixtieq forsi xi ħaġa li għadni ma l-ħaġ, li forsi l-qudiem nista' nagħlem l-arti u li forsi jkolli gallery tal-arti fejn jiena nista' nesibixxi x-xogħol tiegħi li nkun għamilt tul is-snin. L-esibizzjoni tellet fi 30 ta' Novembru fil-Mużew tas-Santwarju f'Ħażabbar.